Ġie inawgurat ċentru ta' taħriġ ġdid tal-Awtorità s-Saħħa u s-Sigurtà fuq ix-xogħol li jpoġġi fil-prattika l-impenn kontinwu tagħha favur is-saħħa u s-sigurtà u l-iżvilupp professjonali fuq ix-xogħol. Dan fil-waqt li ġie mniedi wkoll programm ta' taħriġ għall-uffiċjali, inizjattiva nazzjonali mfassla biex trawwem il-ġenerazzjoni li jmiss ta' professjonisti tas-saħħa u s-sigurtà fuq ix-xogħol. Preżenti qed tnedija kien hemm il-Ministru responsabbli mis-settur ta' kostruzzjoni Jonathan Attard. Intqal li permezz ta' numru ta' korsijiet li se joffri li jvarjaw minn sezzjonijiet ta' għarfien għal taħriġ speċjalizzat f'setturi ta' riskju għoli bħal konstruzzjoni, dan iċ-ċentru se joffri taħriġ ta' livell għoli li għandu jwassal għal ħiliet aħjar għal ħaddiema għal min iħaddem u għal professjonisti fis-setturi kollha. Il-Ministru Attard qal kif l-inawgurazzjoni taċ-ċentru ta' taħriġ ixhieda tal-impenn sod ta' dan il-Gvern favur is-saħħa tal-ħaddiem. Għandna ċentru li mhux biss huwa opportunità ta' aktar taħriġ speċjalizzat lill-istess uffiċjali u impjegati tal-awtorità imma anke lil dawk li jiġu esternament mill-awtorità. B'tali mod li nkomplu nattiraw aktar standards għoljin fis-settur tas-saħħa u s-sigurtà f'pajjiżna. L-Awtorità diġà għandha sħubijiet b'saħħithom ma' istituzzjonijiet ewlenin bħall-Università ta' Malta, l-MKAS u Jobs Plus li qed iwasslu għal titjib fl-edukazzjoni u t-taħriġ dwar is-saħħa u s-sigurtà. Min-naħa tagħha l-Kap Eżekuttiv tal-OHSA Ġozjan Kutajjar qalet kif l-edukazzjoni hija l-muftieħ tal-futur. Aħna llum hawnhekk b'mod tanġibbli waqqafna dan iċ-ċentru ta' taħriġ sabiex ikun qed ninvestu kemm fl-awtorità kif ukoll fis-settur u fin-nazzjon minnu nnifsu biżjed kompetenzi fejn tidħol is-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema tagħna. Fil-futur dan iċ-ċentru se jindirizza oqsma emerġenti bħal l-immiġġjar tal-riskju diġitali, l-intelligenza artifiċjali, is-saħħa mentali u riskji psikosoċjali u s-saħħa u s-sigurtà fl-industriji ġodda. Dan l-investiment fir-riżorsa umana se jgħin biex pajjiżna jkompli jolli l-istandard tas-saħħa u s-sigurtà fuq ix-xogħol.